Nisa laburisti jiddiskutew diversi suġġetti relatati mas-saħħa sesswali fosthom l-IVF u l-kontraċettivi. Il-professur Mark Brincat li 30 sen ilu kien responsabbli għall-ewwel proċedura tal-IVF pajjiżna, sostna li Malta għamlet avvanzi kbar fil-qasam tal-IVF, iżda saħaq fuq il-bżonn li l-pajjiż ikompli tajjeb il-kundizzjonijiet għat-tobba u l-koppji biex isir l-IVF. U biex naraw kif nistgħu nagħmlu biex nagħmlu atmosfera iktar favorevoli, pjaċevoli, sia t-tobba biex jaħdmu professjoni tagħhom u fuq kollox anke għall-pazjenti. Biex hekk il-pazjenti ma jkunux qogħdin ikollu jmurru barra u jsifru kif qed jagħmlu f'numri kbar, sfortunatament, minkejn li għandna servizz tajjeb fl-isptar. Tkellmu wkoll diversi persuni li esperjenzaw il-proċess tal-IVF b'mod personali, fosthom Stefani Fabri, omm ta' wild mill-IVF li semmiet li jeħtieġ nerbu l-istigma fuq dan is-suġġett. Ħafna għaluli għalfejn għandek tinkixef l-istorja tiegħek, eċetera. U ddeċidejt li nagħmilha għax ħassejt li jagħtaw stigma kbira. Genis Busuttil saħqet fuq tiġijiet oħra brabta mal-IVF. L-unika ħaġa li konsept kienet nista' nsibek donor jiena, però mhux il-każ, kulħadd jaf li mhux se tmur tħabba tbibbi biex issibek donor, speċjalment meta Malta hija żgħira. Għandu jkun hemm egg bank propju u l-affarijiet isiru kif hemm bżonn. Claudetta Bela Baldacchino sostniet li għalkemm kellha storja ta' suċċess bl-IVF, xorta waħda ridet tgħid l-istorja tagħha sabiex tagħmel kuraġġ lil koppji oħra. Imma niddiq għax ngħid, imma qed inhu pjaċir li qed nara aktar nies jersqu l-quddiem. Dak iż-żmien bħalmi Simon u forsi nies oħrajn, konna nsibu diffikultà biex nsibu nies jitkellmu. Jina u żewġi konna ddeċidejna isma' jew nitkellmu jew narqu ħalna ma ngħidu xejn nuża mwalina. Ma tanix li nagħmlu hekk.